Kontru, l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Fi knejjes differenti fil-Gżejjer Maltin il-Malta International Organ Festival qed jagħti l-ħajja lil wħud mill-aktar xogħlijiet musikali ikoniċi fl-istorja. F'Teatru Salesjan Kevin Einaudi se jkun qed jesplora l-keos li kbirna fih u li ngħixu fih b'mod komiku għall-aħħar waqt ix-show tiegħu Glory Days. Jidħol fl-ispirtu tal-miliet waqt Nutcracker and Other Dances, a festive recital for four hands, one piano fil-Malta Society of Arts. Fi Pjazz Teatru Real kunċert li jaqgħad l-għana mal-jazz u l-mużika kontemporanja se jkun qed jagħlaq is-sensiela ta' kunċerti il-jieri fit-teatru Chamberfest.